Via Sagra. Flimkien mal-għaqda dilettanti ġimgħa kbira Għawdex. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. It-tielet stazzjon. Ġesu jaqa' l-ewwel darba taħt is-salib. Nadurawk o Ġesu u nberkuk għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Min iġib id-dinja fidu? Fl-art imwaqqa jien naraħ. Kien hemm biss għalih kefrija u għajnuna ħadd ma taħ. Jekk il-bniedem fid-dnub jaqa', dan Ġesu l-għajnuna jtieħ. Imma l-Kristu feddej tagħna l-ebda ħniena m'hemm għalih. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mill-mlija, is-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missieru lill-Iben u l-Ispiritu Santu. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu, mulejja ħenna lina u l-maħfra ta' dnubietna għatina.